Fornitur ta' servizzi mediċi fetaħ protest ġudizzjarju kontra l-ferat tal-Vitals ibbażati f'Malta, l-Iżvizzera u Jersey fejn qal li azzjonijiet li saru fil-konfront tiegħu ikkaġunawlu danni fil-waqt li tenna l-innoċenza. Vitals kienu nataw tl-isptarijiet pubbliċi Kering Greg, San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mill-Gvern Laburista mexxi minn Joseph Muscat. Iżda dan il-ftehim ma riżulta fl-ebda valur miżjud għas-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna. Kawża ta' dan il-ftehim bl-isptarijiet eventwalment jgħaddu għand Stewart Healthcare, il-poplu Malti u Għawċi nsteraq u għadu qed jinsteraq il-miljuni ta' euro. Fil-protest ġudizzjarju, id-direttur maniġerjali ta' Technoline, Ivan Vassallo, qal li qatt ma kien jaf jew kien involut f'xi illegalitajiet u kull min qed jgħid xi mod ieħor se jkun qed jieħu azzjoni kriminali kontrih għal kalunji jew ġuramenti folozz. Dan hekk kif tenna li qatt ma kien arrestat taħt police bail jew mqar mistoqsi mill-investigaturi. Waqt l-investigazzjoni dwar id-dil tal-Vitals għat-tliet sptarijiet pubbliċi, is-servers u dokumenti ta' Technoline inaddew lill-Pulizija b'mod volontarju hekk kif la Vassallo u lanqas il-kumpanija tiegħu qatt ma kienu investigati fuq ordni tal-qorti. Kelli mal-Technoline ċaħat li Vassallo uża l-flus tal-Vitals, iżda li l-flus li selfet il-kumpanija tħallsu brati kummerċjali. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu ilu snin jiġġieled biex it-tliet sptarijiet jerġgħu jkunu tal-poplu Malti u Għawċi fosthom b'kawża li l-eks kap tal-partit u membru parlamentari Adrian Delija fetaħ 4 snin ilu kif ukoll bil-protest ġudizzjarju li hu u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fetħu f'Novembru li għadda biex iżommu lill-gvern responsabbli għal kwalunkwe danni li saru kawża tal-ftehim.